Investiment ta' €1,000,000 mill-kumpanija Beamit Limited bilan li tespandi u tiftaħ data center ġdid. Din il-kumpanija Maltija li għandat ta' klijenti li d-daqs tagħhom ivarja minn kumpaniji żgħar ta' ftit nies għal kumpaniji kbar internazzjonali toffri servizzi relatati ma' data center u servizzi cloud. Inawgura din l-estensjoni s-Segretarju Parlamentari għal kompetittività u tkabbir ekonomiku Edward Zammit Lewis li qal li dan il-pass minn din il-kumpanija huwa eżempju ċar tal-fiduċja li hawn fil-politika tal-Gvern fis-settur tal-informatika. Dan l-investiment se joħloq capacity iktar biex din il-kumpanija tista' topera fil-kamp ta' data services li se jissarraf mhux biss f'espansjoni tal-operat, però l-qudiem se jissarraf ukoll f'jobs u jobs ta' kwalità. Is-Segretarju Parlamentari Zammit Lewis żied jgħid li dan l-investiment huwa konformi mal-viżjoni tal-Gvern u l-Aġenda Diġitali. Fl-istess perjodu li l-Beamit għamlet dan l-investiment daħlu 3 kumpaniji oħra tal-lob biex jinvestu f'Malta u fl-istess ħin li l-Gvern qed jaġġorna r-regolamenti tal-lob. Fil-fatt fil-jiem li ġejjin se titnieda l-istrateġija tal-ekonomija diġitali. Impenta Gvern ġdid biex isaħħaħ din l-industrija bilan li tkompli toħloq tkabbir ekonomiku u sostenibilità għal Malta. Rridu nkunu fuq quddiem kemm fuq livell Ewropew, kemm fuq livell dinji biex nattiraw dan l-investiment ta' Malta li jfisser aktar ġid tal-pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari Zammit Lewis żied jgħid li l-Gvern se jkompli jaħdem biex jissieħeb f'ħidma strateġika ma' kumpaniji ta' kwalità fis-settur diġitali bilan li jinħolqu benefiċċji għaċ-ċittadini u n-negozji Maltin u Għawċin. F'din l-okkażjoni tkellem ukoll il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Christian Sammut li sostna li din l-espansjoni hija parti minn programm ta' investiment fuq 3 snin fejn il-kumpanija qed timmira li tkompli tejjeb is-servizz tagħha kif ukoll tkabbar is-suq li fih taħdem. Preżenti kien hemm ukoll iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Logħob u l-Lotteriji Joseph Kuxkieri.